it-tġdid tal-Knisja eżistij f'kull epoka tagħha meta l-Knisja kellha bżonn tiġġedded fil-ħajja interjuri tagħha, ġifieri il-Knisja tiġġedded minn ġewwa biex imbagħad tkun tista' anke iġġedded tagħmel ġdid in-nies li magħhom il-poplu Alla jgħix. Dan it-tiġdid għandu diversi ejjun kif jista' iseħħ. L-ejjun prinċipali jibqa' dejjem l-Ispirtu Santu u biss jista' jġedded il-Knisja f'kull żmien u f'kull ċirkustanza. Aspett partikolari li l-Ispirtu Santu juża u li llum il-ġurnata nista' ngħid li qed naraw l-Ispirtu Santu jagħmel dan anke fil-Knisja fi żminijietna hija l-kelma Alla. Il-kelma Alla li ħanitek meta immorru fiċ-ċirkustanzi storiċi illi fiha l-Knisja tgħix taħt aspett partikolari il-Knisja li mhijiex maquda imma li hemm ċerta qasmiet fiha ma speċjali 3 qasmiet prinċipali il-ħutna l-Protestanti nfirdu mill-Knisja Kattolika u ħutna Ortodossi li wkoll kien hemm mument partikolari fl-istorja meta seħħet din il-firda. Però fina 3 fil-Protestanti, fil-Kattoliċi u fil-Knisja Ortodossa jekk għandna wirt komuni hija l-kelma Alla. B'xi eċċezzjonijiet ta' 7 kodba min-naħa ta' Knisja Protestanta li ma jaċċettawx li huma ispirati fl-Antik Testament kif naċċettawhom aħna fl-imkien mal-Knisja Ortodossa. Il-kelma Alla tibqa' għajn waħda illi minna aħna l-koll nistgħu nixorbu u l-Ispirtu Santu jista' jagħmilha ħajja bil-qawwa tal-preżenza tiegħu u bekk iġib bidla fil-ħajja tagħna. Bekk iġib bidla fil-ħajja tal-Knisja. Wieħed mill-frott partikolari li l-kelma Alla tatina hija dak li San Pawl jgħid fl-ittra tiegħu ir-Rumani kapitlu 10 vers 17. Meta jgħid il-fidi mela tiġi mis-smieħ u mis-smieħ mix-xandir tal-kelma ta' Kristu. Il-fidi mela tiġi mis-smieħ u smieħ mix-xandir tal-kelma ta' Kristu. Mela eżistijaj, hawnhekk Pawlu qed jurina isma' il-kelma Alla tiżra fina il-fidi. Il-kelma Alla, is-smieħ tal-kelma Alla, iwellet fina il-fidi f'Ġesu Kristu. U allura eżistijaj jekk il-Knisja hi komunità ta' fidi. Għaliex il-Knisja hija miġbura madwar Kristu rxoxt, madwar Kristu ħaj. Il-Knisja hija magħmula minn komunità ta' persuni li aċċettaw il-Ġesu bħala s-sit u s-Salvatur fil-ħajja tagħhom, abbażi tal-fidi tagħhom. U allura kull tiġdid fil-Knisja irid idur essenzjalment madwar tiġdid fil-fidi tagħna. U biex ikonna tiġdid, esperjenza ta' tiġdid fil-fidi tagħna, irid ikonna smieħ ġdid tal-kelma Alla f'ħajjitna. Jekk nibqgħu ċari ma' dalidina San Pawl fl-Rumani, il-fidi tiġi mis-smieħ u smieħ mix-xandir tal-kelma ta' Kristu. Mela biex aħna fi żminijietna wkoll il-Knisja tiġġedded għandna bżonn b'mod qawwi min ixandar il-kelma Alla. U l-kelma Alla kif inhi? Mingħajr ebda kompromessi u mingħajr tqasqis. Il-kelma Alla kif inhi hija l-bluwa tal-predikazzjoni jgħid Pawlu li sejra salva il-bniedem. U di ma rridux ninsewa. Il-bluwa tal-predikazzjoni għaliex meta nipritkaw il-Kristu u l-dan imsallab, skandlu għallutu blu għal-pagani kif jgħid Pawlu fl-ewwel ittra l-Korintin, il-manka llum ukoll il-predikazzjoni ta' Ġesu hija skandlu bluha għal diversi persuni. Imma lina li nemmnu din il-qawwa Alla. U l-Knisja realtà li hija mibnija fuq il-qawwa Alla, id-duru taqgħet il-Knisja mhijiex invenzjoni umana. Il-Knisja hija imwafqa minn Sidna Ġesu Kristu bil-qawwa tal-Ispirtu Qaddis fuq bnedmin kemm trid u bnedmin tad-demm u l-laħam kemm trid, imma l-Knisja hija realtà ta' Alla. U allura eżistijaj hija realtà ta' fidi
U din il-fidi li hija mantnutna, din il-fidi li tinżera mis-smieħ tal-kelma ta' Kristu. U għaldaqstant nixtieq nagħmel dan l-enfasi llum eżisti kif il-kol kemm aħna għandna bżonn mill-ġdid li aħna nisimgħu ta' spiss il-kelma talla fil-ħajja tagħna illum il-ġurnata. Għandna bżonn nisimgħu ta' spiss il-kelma talla illum il-ġurnata. Għaliex jekk ma ħnissa nisimgħu ta' spiss il-kelma, il-fidi tagħna sejra titnaqqar. Nixtieq illi nieħu aspett partikolari ta' parabola li jatina Ġesu fil-Vanġeli tiegħu. Xtaqt nieħu l-verżjoni li jatina San Mark kapitlu 4 minn verus 14-20 illi Marku jatina l-parabola ta' dak il-bidwi li ħareġ jiżra il-kelma. U ħanaraw daqsxejn eżistijej x'nistgħu nitalmu minn Ġesu, x'qed jgħallimna Ġesu dwar il-qawwa ta' din il-kelma fil-ħajja tagħna, allura dwar il-qawwa tal-fidi fil-ħajja tagħna, u allura anke it-tiġdid tal-Knisja fi żminietna. L-ewwel ħaġa Ġesu jgħid li dak il-bidwi li jiżra hija l-kelma. Ġesu f'xi drabi kemm il-kelma talla iqabbilha ma' żerriegħa u kemm il-fidi iqabbilha ma' żerriegħa. Tiftakru kliem jekk ikolkom fidi żgħira daqs iż-żerriegħa tal-mustarda, tgħidu din il-mutana tiċċaqlaq u tiċċaqlaq, mela l-fidi qabbilha ma' żerriegħa. Minnaħa l-oħra hekk il-bidwi li huwa Ġesu bin il-bniedem, dak li qed jiżra iż-żerriegħa hija l-kelma. Mela interessanti li Ġesu jqabbel kemm il-kelma u kemm il-fidi ma' żerriegħa. Għaliex eżistijej? Għaliex kif jgħidilna Pawlu, il-fidi tiġi mis-smieħ u mis-smieħ mix-xandir tal-kelma ta' Kristu. Issa meta qed nitkellmu eżistijej miż-żerriegħa, iż-żerriegħa kif jgħidilna Ġesu f'parabola oħra, għandha l-qawwa fiha nfisha hemm kollox fiha biex din tkun tista' ssir is-siġra. Mela fil-kelma Ġesu qed jgħidilna fil-kelma hemm kollox, kull ma l-Knisja teħtieġ, kull ma l-Knisja għandha bżonn. U jgħidilna din il-Ġesu illi din bil-lejl u binar f'parabola oħra din iż-żerriegħa tikber u tagħti l-frott tagħha. Allura sisej meta aħna nkunu konvinti li fil-kelma tagħlla għandna dak kollu li aħna għandna bżonn, dak ifisser illi ejjew ma ninħlewx, ma naħlux ħin, ma naħlux laqat, ma naħlux diskussjonijiet, nibnu proġetti umani tagħna li m'għandhom l-ebda bażi, m'għandhom l-ebda relevanza, m'għandhom l-ebda ispirazzjoni mill-kelma tagħlla. Darba minnhom eżistijej l-isfijiet tagħna f'Malta, fitra pastorali kienu qalulna dak kollu li ma jibdix mill-kelma tagħlla huwa pisu toqol li l-Knisja trid teħles minnu. Hu hemm bżonn li ma ninsewx eżistijej il-kliem li tawna l-isfijiet matul il-meda ta' snin għax anke dik hija kelma tagħlla lina. Jekk aħna rridu verament naħdmu għat-tiġdid personali tagħna bħala ansara u t-tiġdid tal-Knisja bħala komunità, dak kollu li ma jitlaqx mill-kelma tagħlla, dak kollu li purament idejat tagħna iridu jispiċċaw. Alla ma jbirikx il-pjanijiet tal-bniedem. Il-bniedem irid ifittex jagħmel il-pjan tagħlla u dak ikun imbierek. Din il-kelma eżistijej, Ġesu jgħid li taqa' fl-ewwel kategorija. Dawk ta' matul il-modija fejn inżerret il-kelma, u ma dawk li jisimgħuha u jersaq ix-xitan u jaħtfilhom il-kelma li nżerret f'qalbhom. Mela Ġesu eżistijej qed jagħmilha ħafna ċar illi il-kelma ħajkollha titħabat mal-qawwa ta' Satana. Jekk hemm mument meta x-xitan imur il-Knisja, żgur huwa fl-ewwel parti tal-Quddiesa, meta għandna x-xandir tal-kelma. Jekk hemm mument meta x-xitan jidħol il-Knisja, huwa fl-ewwel parti tal-Quddiesa. Ix-xitan jidħol il-Knisja biex jisraq il-kelma tagħlla minn qalb in-nies
fejn Ġesu permezz tas-saċerdoti kien jipprova jiżralhom il-kelma tiegħu f'qalbhom. U kull fejn il-kelma tal-Alla qed tiġi mxandra, u kull fejn int qed tipprova tisma' l-kelma, ix-xitan huwa preżenti biex jisraqa u biex jaħtafa. Ġesu qed jgħidilna sistiji li l-ewwel taħbit lil kelma tal-Alla ħassib huwa it-taħbit ma' Satana. U din noqgħdu attenti. San Pietru fl-ewwel ittra tiegħu kapitlu 5 verus 8 sa 9 jgħidilna hekk. Kunu meqjusa u wassu. Meqjusa u wassu. Tittasses. Toqotassa. L-għadu ta'kom ix-xitan isu li junjajja tiduru jfittex il-min se jibla ifqulu sħaħ fil-fidi. Xe tiduru jfittex jara min se jibla? Jara kif jibla l-kelma minn qalb il-bniedem. U għana f'na drabi titkun iblaħ biex kun taf li għandek għadu li qed jipprova jisirqek. U int ma tagħmel xejn, anzi tibqa' tesponi lilek innifsek biex dan il-għadu jibqa' jisraqlek din il-kelma. Imma sfortunatament isistijaj, jista' jkun li xi drabi Satana rnexxielu jisraq xi aspetti tal-kelma tal-Alla mill-qalb tal-insara llum. Meta l-insara llum ma jibqgħux jemmnu f'Sidna Ġesu Kristu. Wara li jkunu semgħu il-kelma fil-ħajja tagħhom, meta nsara llum jawġu l-kelma tal-Alla, meta nsara llum jażlu x'jemmnu mill-kelma tal-Alla, meta nsara llum jaqtaw qalbhom mill-qawwa tal-Vanġelu u kollha modi kif ix-xitan eżistijaj jisir inna minn qalbna din il-kelma. San Pawl, bħal San Pietru, ukoll jgħidilna illi rridu noqogħdu attenti minn dan l-ingan tax-xitan fin fil-ħajja tagħna. Meta fl-ittra tiegħu l-Efesin kapitlu 6 vers 10 l quddiem jgħidilna hekk. Mill-bqija twettqu fil-mulej u ssaħħu bil-qawwa tiegħu. Ilbsu l-armatura ta' Alla biex tkunu tifilħu tifqu għat-nassis tax-xitan. Għax il-ġlida tagħna mhijiex kontra d-demmu l-laħam, imma kontra s-setat, kontra l-qawwiet, kontra l-prinċpijiet ta' din id-dinja ta' dlamijiet, kontra l-ispirti ħżiena li jamru fil-wisa ta' smewiet. Għalhekk ħudu fuqkom l-armatura ta' Alla, ħalli tkunu tistgħu tifqu fi żmien il-ħażen u wara li tkunu għamiltu ħilitkom kollha. Żommu waqfin, ħudu fidejkom it-tarka tal-fidi li bija tistgħu titfu l-vleġeġ kollha tan-nar tal-ħażin. Pietru u Pawl eżistej dawn iż-żewġ kolonni tal-Knisja, niċċelebrawhom flimkien. Fuq din l-ixxi huma ħafna ċari tnejn li huma. Irwissuna noqogħdu attenti minn dan l-għadu tagħna li jeżisti. Jiena jiddispjaċini nkun sinċir meta llum il-ġurnata isu dir-realtà tal-eżistenza tax-xitan fih dan il-Knisja għawaċċajt. Ma nemnux biha. Inġibuha fix-xejn. Jew jekk nemnu biha ma nagħmlu xejn fil-konkret biex ngħinu lin-nies joqogħdu attenti minn dan l-ingann u dan it-tnassis tax-xitan li jipprova jisraq il-kelma. Mod partikolari s-saċerdoti kemm iridu joqogħdu attenti ħafna iktar. Jekk ix-xitan jipprova jisraq il-kelma mill qalb in-nies, allura l-Knisja ma tkunx tista' tiġġedded. Kemm mhux iktar jipprova jattakka lis-saċerdot biex iżommu milli xandar il-kelma. Iżommu milli xandar il-kelma. U għalhekk għandna bżonn ħafna eżisti nirrealizzaw li hemm konfront kbir bejn Satana u x-xandir tal-kelma ta' Alla. Anke meta mmorru għad-dina tal-personali eżisti. Nixtieq nagħmel l-enfasi lejn l-aħħar tal-ewwel riflessjoni tiegħi llum jekk ikollna ċans illum kasam darb'oħra. Illi meta aħna qed nitolbu mod personali u qed nitolbu bil-kelma ta' Alla, ħej xejtan jipprova jiġi jisraqilek mit-talb. Mit-telfaġa. Mit-telfaġa. U jdu nkunu armati eżisti kif jgħidilna Pawlu ilbsu din l-armatura. Aspetti ieħor eżisti illi jgħidilna Ġesu mela l-kelma din iż-żerrija ħadd titħabat kontra Satana. Imbagħad jgħidilna dawk li jinżeraw fart kollha blat huma dawk li meta jisimgħu il-kelma minnu fih jilqawha bil-ferħ imma eruq ma jkollhomx u għalhekk ftit idumu. Meta mbagħad jiġi fuqhom l-awġ jew isibu minħabbathom minħabba l-kelma malajr jitfixklu. Mela eżisti Ġesu qed jgħid hawnhekk illi is-smigħ tal-kelma ta' Alla
se jiltaqa' ma' min ħabtek minħabba l-kelma. L-awċ minħabba l-kelma. Minħabba l-kelma. Mhux minħabba l-idea tiegħek, jiġifieri kif inti tibda ssir nisrani, kif inti tibda allura titbiddel, tiġġedded skont il-Vanġelu, u hemmhekk jibda t-tiġġied tal-Knisja. Kull persuna li titbiddel u tiġġedded, il-Knisja qed titbiddel u tiġġedded. Se jiġi l-awċ minħabba l-kelma, sħabek waqgħu kaċċajt. U liedek jgħadduk biżmien id-dar. Martek jew żewġek ma jibdewx jifhmuk. Issib min jgħidlek għax illum dina saret klixe, nemmen, imma mhux iffissata, Fader, nemmen imma issa mhux ħafna fissazzjonijiet, biex qed ngħid li ma nemmen xien, għax tisma' l-kelma talla, għax taqra l-kelma talla ta' kuljum, għax tipprova tgħixha b'mod radikali, jgħidulek li inti fissat. Ma rridx ikun fanatiku, ma rridx ikun fundamentali. Nużaw ħafna kliem biex drabi niddubitek nafu xi jfissru. Meta napplikawhom għall-fidi nisranija. Iktar assaru moda klixe biex ngħiduhom. U biex inħallu l-kuxjenza tagħna bi kwietna. Għax jiġi l-awċ u inti ma trix li titħabat minħabba l-kelma. Mentre ħajħabtuk minħabba l-kelma talla. It-tiġdid eżistijaj tal-Knisja ma jiġix faċli. L-ewwel irid jissupera l-ħidma tax-xitan, imbagħad irid jissupera l-ħidma ta' persekuzzjoni minħabba l-kelma. Ekki, bħal meta għandna fl-Atti tal-Apostli kapitlu 16, Pawlu u Sila permezz ta' tfajla li kienet taqra xorti u għax il-qari ta' xorti huwa ħażin ġej mill-xitan. Allura dina kellu l-ewwel Pawlu jissilet ma' dal-ispirtu ġewwa fiha u mbagħad jispiċċa arrestat, ippersegwitat u kellu jissilet mal-persekuzzjoni sabiex jiġi liberat mill-ħabs minħabba l-kelma talla. Hija eżistijaj. Ma noħdux bi kbira illi kif nibdew nisimgħu ngħixu l-kelma niġu mħabtin. Ġesu qed jgħid illi ħajkonna wħud li għax ma jkollhomx l-eruq malajr jerġa' jinxef jidbil kollox minkejja li fil-bidu jkunu l-qawwa bil-ferħ. Allura eżisti jiġri li jkollok mument ta' tiġdid fil-Knisja, persuni, grupp, komunità din jilqgħu l-kelma bil-ferħ, mbagħad għax m'hemmx eruq ġedu l-awċ, allura Ġesu xejn qed jgħidilna hawnhekk. Wan qed jurina isma' il-kelma ħadd intaqa' mat-taħbit fil-ħajja tagħkom. Imma Ġesu qed jgħidilna wkoll l-eruq tagħkom ħudu ħsieb illi tniżluhom fil-fond. Jekk irridu illi l-Knisja tiġġedded fil-verità, ma nistgħux niġru bil-pjanijiet tagħna anke b'dak li jkun spiritwali, ma nistgħux niġru lil mill-grazzja li Alla qiegħed jagħtina. Irridu nagħtu ċans bil-mod il-mod l-eruq tagħna jinżlu l-isfel. Iktar ma l-eruq jinżlu l-isfel, iktar is-siġra titla' l fuq. U l-eruq ħafna drabi ma jidrux. L-eruq eżistijaj nixtieq inqabbilhom ma' dak li San Pawl fit-Tratiju l-Efesini se jaħlu l-bniedem ta' ġewwa. Il-bniedem ta' ġewwa. Iktar ma l-bniedem ta' ġewwa tagħna, il-ħajja interjuri tagħna, il-qalb tagħna f'kelma oħra. Iktar ma tereq fi Kristu, iktar ma tniżżel l-eruq tagħha fih. U biex dak San Pawl jidilna f'waħda mill-ittri tiegħu niżlu l-eruq tagħkom fl-imħabba u fuqha ibnu ħajjitkom. Iktar manna daw l-eruq imniżlin radikati f'Ġesu fl-imħabba tiegħu, iktar aħna tistgħu nibqgħu sodi. Il-kelma Alla iktar tista' tibqa' ta' tifrott u ma nagħtawx qalbna qudiem it-taħwid. Imma biex il-Knisja tiġġedded aħna rrid ninżlu l-eruq tagħna. L-eruq tagħna ma jistgħux jitraw fil-wiċċ. L-eruq tagħna ma jistgħux imorru x'imkien ieħor, irdu jmorru fejn jsibu l-ilma. Ġesu nnifsu l-ilma ħajja fil-ħajja tagħna. Imbagħad Ġesu jgħidilna l-oħrajn li jinżeraw qalb ix-xewk huma dawk li jisimu l-kelma iżda l-inkwiet żejjed tal-ħwejjeġ tad-dinja, ir-rabta mal-ġid tal-art u l-ġibda l-ħwejjeġ l-oħra jiħtlu fihom u jħonqulhom il-kelma li għalhekk ma tagħmilx frott. Mela eżistijaj. L-ewwel rajna l-kelma titħabat max-xitan, il-kelma titħabat mal-persekuzzjoni. Issa l-kelma titħabat ma tħassib mal-mentalità tad-dinja bażikament. It-tħassib l-inkwiet għall-affarijiet materjali, il-ġibda lejn l-affarijiet tad-dinja. Titħabat eżistijaj biex tista' tilfrott ma' dan it-tielet aspett. Il-Knisja eżistijaj biex tiġġedded titħabat ma' dan it-tielet aspett. Il-Knisja interiorment tittara li wkoll ma tkunx miġbuda lejn il-ġid tal-art.
Il-Knisja tittara interjorment aħna l-insara ġifieri minn ġewwa li fil-ħajja nisranija tagħna ma nkunux meħuda mitħassib u l-inkwiet ta' din id-dinja l-istess bħal ma jemminx. Ġesu fuq dan jagħtina kelma jibsa ħafna. Mhux ibsa fl-jgħid għax fl-jgħid huwa ta' zokkor ħelu. Ibsa biex tgħixha. Meta Ġesu jgħidilna li ħarsu lejla safar, ħarsu lejn ġili. Dawn ma jaħsbux għalihom u missirkom li hu fis-smewwiet magħhom. L-istess intom qed jgħidilna Ġesu. Ġesu ma jridniex nitħabtu bil-ħsibijiet ta' moħħna u bnoqogħdu ninkwitaw. Però ħafna drabi anke aħna l-insara, il-Knisja tibblokka ruħha milli tiġġedded. Għaliex jistgħu nkun li aħna medin fl-affarijiet umani, fl-affarijiet tad-dinja, id-dinja mhux f'sens tajjeb tagħha u l-umanità f'sens tajjeb tagħha, f'sens f'dak li huwa kontra dak li l-mulej jrid minna, il-ġibda li l-affarijiet, il-materjaliżmu li jista' joħloq anke Knisja. Jekk aħna interjament fi Knisja, naqgħu f'piki, naqgħu fil-ridu l-lussu, naqgħu fil-ridu ċertu ġid, nistinkaw biex inkunu aħjar mill-oħrajn f'dak li huwa materjali fih innifsu biex imbagħad nqogħdu niftaħru x'rikkezzi għandna u x'm'għandniex fil-knejjes u mhux fil-knejjes u dawn l-affarijiet kollha. Il-kilba l-ġid materjali f'dan id-dawl hija ħażina. Li teqret it-tiġdid tal-Knisja għax teqret il-qawwa tal-kelma ma tagħtix il-frott. Ma tħallix il-kelma tagħti il-frott eżistijaj. U dina rridu noqogħdu ħafna attenti. Għaliex il-fidi tagħna biex tikber, apparti li tħabat ma' xjetan, titħabat ma' persekuzzjoni, titħabat ma' daw il-ġibdiet li hemm ġewwa fina, il-materjaliżmu li aħna joġobna, il-perol tal-ofissi li ridna għax ma jagħtix ċans fil-veru sens tal-kelma biex il-mulej jkun jista' jaħdem. Jamela ċara, ma tagħtix frott din il-kelma. Mhux għax imma xi prova jifgaħħa. Imma Ġesu jgħid li dawk imbagħad li jinżeraw far tajba huma dawk li jsimgħu l-kelma jilqawha u jagħmlu l-frott minn 30, minn 60 u minn 100. Li jisimgħu l-kelma u jilqawha. L-Knisja tiġġedded min jisma' l-kelma allura tikber fih il-fidi għax ikun laqħa. Però anke l-frott f'dawn mhux l-istess minn 30, minn 60 u minn 100. Għax jiddependi eżistijaj li wara li nkunu aċċettajna aħna l-kelma, wara li l-fidi tagħna lura tibda tikber, kemm aħna nikkollaboraw. Hija l-kollaborazzjoni għaliex l-affarijiet ta' staltna Talla minkejja li hemm il-qawwa fihom infushom, però mhumiex magic mal-bniedem, ma jimponux lilhom infushom. Minkejja li kollox huwa grazzja ma' Alla, kollox huwa kisba tal-bniedem. Kollox irid ikun hemm il-kollaborazzjoni tal-bniedem ma' dak illi Alla jkun qed jagħtina bi grazzja. Allura importanti sistijaj, il-Knisja tiġġedded bi 30%, b'60% jew b'100%, daqskemm aħna wara li nkunu ġilidna x-xitan, qlibna l-persekuzzjoni, tqabadna mal-ġibda l-materjaliżmu l-tħassib u l-inkwiet, kemm aħna kunu aċċettajna l-kelma u ikkollaborajna magħha, smajnija, ilqajnija u għexnija. Hemmhekk eżistijaj dan is-smieħ li għaddi għallejxien tal-kelma għalina jkun ta' ispirazzjoni biex il-Knisja fi żminijietna tiġġedded. Għax il-Knisja eżistijaj ma tistax timbena fuq l-idejat tiegħek. Il-Knisja ma timbenax fuq l-idejat tajbin tal-Papa, l-idejat tajbin tal-Isqof, l-idejat tajbin tal-Kappellan, l-idejat tajbin ta' xi group leader, ta' xi katekista, ta' xi patri, ta' xi soru, ta' xi qaddis. Il-Knisja timbena mhux fuq l-idejat, mhux min għandu nisbaħ idea ta' soluzzjonijiet. Il-Knisja timbena fuq il-qawwa ta' din il-kelma li jieta Ġesu. U aħna għandna bżonn eżistijaj anke fi żminijietna li mmorru l-kol kemm aħna, il-kol kemm aħna, f'kull ma nagħmlu irridu mmorru l-kol kemm aħna lejn il-kelma talla. Titkun lajn il-bidu tal-tiġdid, tal-evanġelizzazzjoni, ta' kull ħidma fil-Knisja. Nixtieqkom ħafna li tixxenqu. Forsi dal-boħra jkollna ċans netkellmu ftit minn l-aspett daqsxejn ftit iktar prattiku ta' kif aħna nistgħu nisimgħu nisponu lil nfusna għall-kelma talla. Però nixtieqkom ixxenqu li l-kelma talla tieħu mill-ġdid il-post importanti fil-ħajja tagħna bħala nsara. U jekk nagħmlu dan, il-mulej jagħtina islim u jġedded il-Knisja tiegħu.